L-appell mill-Bank of Valletta kontra l-mandat taqbid ta' 363 miljun euro ma ġiex milquh mill-Qorti Taljana. Każ li ilu jiżviluppa mill-2009 meta l-Bank Malti kien ħafideh 3 trusts li kienu jikkomponu il-kumpanija Taljana Dewlemar li fallit 3 snin wara. F'konferenza tal-aħbarijiet, id-diriġenza tal-Bank of Valletta aċċertat li minkejja bħalissa il-bank għandu dawn 363 miljun euro maqbuda, l-ammont xorta waħda għadu jifforma parti mill-assi tal-bank u l-interessi fuq dan l-ammont xorta waħda qed imorru favur il-Bank of Valletta. Iċ-ċermen tal-bank Taddeo Xerri stqar li l-bank irid jagħmilha ċara li l-pożizzjoni tal-bank hi waħda stabbli, hekk kif dan l-ammont hu qatra fl-oċean, hekk kif il-pożizzjoni finanzjarja tal-bank tilħaq 12 biljun euro. Il-mandat taqbid ta' 363 miljun euro kontra l-Bank of Valletta seħħ kif fl-2014 infetaħ każ fil-Qorti Taljana fil-Belt Naplitana ta' Torre Annunzjata mill-kredituri li tilfu l-flus li investew f'din it-trust fund tal-kumpanija Dewlemar. Konsegwentament il-Bank of Valletta ġie obbligat jiftaħ kont ma' Bank Taljan tal-għażla tiegħu bl-ammont ta' 363 miljun euro bħala prekawzjoni, hekk kif il-każ għadu fil-bidu tiegħu u l-merti tal-każ għadhom lanqas biss bdew jinstemaw quddiem il-Qorti Taljana. Għalhekk, il-Bank of Valletta insista li mill-parir tal-avukati Maltin u Taljani tiegħu għandu argument sodda biex jirbaħ il-każ, iżda fl-improbabilità li jitlef il-każ l-ammont li l-bank jeħel bħala danni fil-każ ċivili jinqataw mit-363 miljun euro maqbuda f'Bank Taljan. Wieħed mill-argumenti legali tal-Bank of Valletta u dak ta' smigħ xieraq quddiem il-qorti. Dan minħabba l-fatt li l-midja ta' dan ir-raħal ta' Torre Annunzjata qed tieħu vantaġġ mill-fatt li mill-40,000 ruħ li joqogħdu fil-belt ta' Torre Annunzjata hemm 13,000 persuna li investew flushom fit-Trust Fund ta' Dewlemar li qed tinfluwenza l-każ li qed jinstema fl-istess belt. It-tmexxija tal-Bank of Valletta matul il-konferenza tal-aħbarijiet għamlitha ċara li l-investituri u l-impjegati Maltin m'għandhomx għalfejn jinkwetaw dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tal-bank, hekk kif il-pożizzjoni hi waħda soda, anzi bħalissa il-bank qed jimpjega aktar nies.